BirdLife Malta tkompli tqajjem ħarsien fuq sbuħija tan-natura ħilsa fosthom fuq it-tajr tal-Priża li bħalissa qed ipassi fuq gżiritna. Tul tmiem din il-ġimgħa BirdLife Malta għamlet numru ta' attivitajiet ta' osservazzjoni għal dan l-avveniment annwali li jibda minn Awwissu u jibqa' sejjer sa' Ottubru, hekk li msejjaħ fi kliem tekniku bħala l-istaġun tal-ħarifa għall-asafar. Morna u ħadna l-kummenti ta' dawk preżenti fosthom tfal fejn kienu entużjasti biex jaraw it-tajr tal-Priża. Uħud għalunna li raw il-badan, il-kuċart, l-Spanjolett u anke l-seqer tal-ħanniqa. Swallow, Peter Ross, il-seqer tal-ħannina. Caitlin Gallia għaltinna li din l-idea ta' osservazzjoni tal-asafar fit tmiem din il-ġimgħa qed issir madwar l-Ewropa kollha. Il-Euro Birdwatch qed isir madwar l-Ewropa kollha. Allura aħna ddeċidejna bħala BirdLife li nagħtu l-kontribut tagħna wkoll għandna bdejna minn dolodu minn riservi, konna qegħdin nagħmlu birdwatching hemmhekk u anke ringing u illum iddeċidejna nagħmlu niftħu din l-attività għan-nies għal min jixtieq jiġi. F'kumenti li tal dan l-istazzjon Tenji Lattard, Communications Manager tal-BirdLife, għalinna aktar fuq l-attività għada li se ssir fejn is-salib tal-olja fis-Siġġiewi u kif ukoll fuq il-kampanja I Save Birds. Ftaħna ir-riserva tagħna dal-għodu tal-Għadira illum is-Sibt għar-ringing u kellna żewġ gruppi attendew għad kbir ta' familji bit-tfal. Wara nofsinhar f'dan il-post fejn ikollna l-birdwatchers tagħna fl-eqel tal-Passa tal-Asafar ġibna l-pubbliku. Għada il-ħadd se nagħmlu l-istess imma minflok hawnhekk il-buskett la Ferla Cross. Dan kollu parti ovvjament mill-ħidma ta' BirdLife Malta sabiex tippreserva u tikkonserva l-asafar. Bħalissa fil-fatt dejjem b'kampanja crowdfunding campaign dak li jkun jista' donazzjoni u jenna li ovvjament ninsabu wkoll fil-qofol tal-istaġun tal-kaċċa, kellna din is-sena ammont sostanzjali ta' asafar feruti u maqtula u qed niġbru anke fondi kampanja ta' crowdfunding I Save Birds illi permezz tagħha nistgħu nkomplu naħdmu. L-entużjażmu fost it-tfal għand l-attività ma setax jonqos u ħadu gost mhux ħażin jitalmu fuq dan l-asafar. Madana kollu xtaq iwaslulna dan il-messaġġ.